L-ammont kbir ta' wediet li jagħmel il-Partit Laburista qabel elezzjoni u li issa ma jistax ilaħħaq magħhom qed iwasslu għal tgergir mhux biss min-naħa tal-Partitarji Laburisti, imma wkoll mill-istess canvassers li qabel elezzjoni kienu qed jgħinu lill-kandidati Laburisti li llum ġew eletti. Wieħed minn dawn il-canvassers li xtaq jibqa' anonimu spjegalna kif qabel elezzjoni kien jaħdem għal kandidat li llum sar Ministru fil-Gvern ta' Joseph Muscat. Qabel l-elezzjoni li għaddiet dejjem kienet biex nirsistu għal ċertu ministri tal-Partit Laburista, kandidati. Bil-patt li huma jekk jitilgħu fil-Gvern li jiena jgħinuna minn ta' quddiem. Huma dejjem saħħu magħna biex nirsistu għaż-żimel tagħna, biex iż-żimel tagħna wara l-elezzjoni jaħdem għalina. Għalilna kif ftit aktar minn sena u nofs wara tilef il-post tax-xogħol u mar il-Ministeru ta' dan il-Ministru partikolari. U spjegalu li kien tilef xogħlu. Jien sfajt mingħajr ġob, għandi familja, għandi lum xi nħallas, mort għand il-Ministru li lili wiedni lil ma jisfen. Madankollu minkejja l-wediet ta' qabel elezzjoni, l-affarijiet kienu nbidlu minn qabel elezzjoni għal meta l-Partit Laburista ta' Muscat ħal poter. Malli mort għandu u għetlu bl-istorja tiegħi. U lili weġibni bħal speċi x'itni nagħmellek. Uħallini bħallan postampo. Qabel elezzjoni dan il-persuna kien jieħu wkoll il-canvassers għand il-Ministru. Malli beda jismagħhom beda jgħidilhom li wara l-elezzjoni jekk dejjem inkunu fil-Gvern ħajjaqdihom, illum il-ġurnata dawk in-nies qed jiġu għandi jew għand il-canvassers l-oħra biex aħna neħduhom għand il-Ministru. Però jiena l-qasli li ma naħseb wara kemm ħan iħu n-nies. Għalilna li llum anki dawn il-persuni baqgħu b'xi berim nieħer u qed imorru għandu għaliex kienu li laqgħhom għall-kandidat. U affisser uħu dispjaċut ħafna l-dill-attitudni ta' ministru li mbidel mal-liħal poter u nesieħ issa li ġif situazzjoni li jrid jitma' familja.